Il-Prim Ministru għandu minnu fih jkeċċi lill-Kap Eżekuttiv tal-MFSA Joe Cuschieri wara li ġie żvelat kif dan mar fuq btala ma' Jorgen Fenek u serva wkoll bħala l-konsulent tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-aħbar li ċ-Chairman tal-MFSA Joe Cuschieri mar btala Las Vegas ma' Jorgen Fenek hija daqq oħra għar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista sostna li l-aħħar ħaġa li għandu bżonn is-settur ta' servizzi finanzjarji f'Malta huwa del fuq ir-regolatur. Cuschieri naqas li jiddikjara pubblikament dawn il-fatti minkejja l-iżviluppi li seħew fl-aħħar xhur u kellhom ikunu l-ġurnalisti li kixfu dawn l-aħħar fatti xokkanti li jkomplu jikkonfermaw kif l-istituzzjonijiet f'Malta spiċċaw maħtufa minn kellu l-interess li jattihom. L-ispejjeż għall-btala ta' Cuschieri tħallsu minn Jorgen Fenek. Cuschieri kien wieħed minn nies li tpoġġew f'karigi pubbliċi minn Joseph Muscat u ġew ikkonfermati minn Robert Abela. Il-Partit Nazzjonalista saħaq li Robert Abela jrid minnu fih jiddikjara meta sar jaf b'dan il-vjaġġ. Robert Abela għandu minnu fih jitlob li chairpersons tal-entitajiet pubbliċi kollha li jiddikjaraw pubblikament kull każ ta' konflitt ta' interess bħal dan li jista' jimpedihom milli jwettqu l-funzjoni tagħhom.